battilna numru ta' filmati dak li taħseb li għandha tkun l-ikla tal-miliet jew li tixtieq tipprepara inti. Ejja ndurruhom ftit, forsi anke grazzi għad-direzzjoni jibdew jibatulna dawn il-filmati. Nil, inti kieku x'issajjar? Ekku, jiena komprensjoni dis-sena ħdimt mal-Ministeru tal-Familja għal kampanja Onfoq bil għal ġemma li jarraba sena konsekuttiva qed jorganizzaw dil-guidelines li lajnuna biex in-nies jonfqu bil-aqal ovvjament. Pa ma semmejtlek, ma taqbadx tmur għand is-supermarket u tixtri kull ma tara li jogħġbok. Il-ħela ma jgawdi minna ħadd u għalhekk eżempju ġerejt eżempju plat bħal da, anzi snack bħal da li issa servih forsi fl-erba wara l-ikel jew ankella jekk idumu forsi ma tibda tiekol tgħid ħadd tagħmel lilha u tibda qabel l-ikel xi ħaġa bħal dik. Hawnhekk x'qegħdin naraw? Dik hija trench magħmula bil-isfoll u kien fiha l-parmaħem u affarijiet imbagħad skont kif toġbok. Dan huwa starter żgħir beef tartar li tista' tagħmlu vera fi ftit ħin, xejn komplikat, però huwa uġġett vera frisku bnin biex tibda ikla appetituża pratikament. Ġifieri dak nissuġġerih bħala l-ewwel platt porzjon żgħir immens dak jiġifieri għall-volja taraħek. U mbagħad tista' tibgħamel speċi ta' soppa b'dal mod. Telajta bil-ħud, bil-gambli, bil-muscles, u mbagħad tajta ftit krema u ftit safran li stess tista' tipprepara minn qabel il preparazzjoni u fl-aħħar kemm taqgħadha u sservi ġifieri f'dil-kampanja nuri eżatti kif taħdimha faċilment. Għandi nipprova l-ikla qabel ma nservija? Tista' tipprovaha, però jekk tipprepara ruħek tara sew, jiena f'dal-kampanja tajt ħafna guidelines. Mbagħad ovvjament jiena fil-miliet tista' tgħid naħseb l-unika darba li nikol id-dundjan. Mhuwiex biċċa l-ħam li nipprova ta' spiss, però hemmhekk qed kif tagħmlu bi stuffing vera faċli, salzett li tuża fuq il-barbecues, ġast ħaltu ma' 4 ingredienti oħra, firri xi ħaġa li ma tistax titfixkel fiha. Ġifieri huma steps faċli, ġast timxi magħhom jista' jkollok ikla m'hemmx għalfejn tkun xi professjonist. M'għandekx inkwid Jiena eżempju jiena id-dar insajjar ħafna gluten free il-girlfriend tiegħi Lara hija Siljak, allura dejjem nissuġġerixxi wkoll li jekk għandkom xi ħadd minnkom u għandu dieta speċjali tgħidux u jvota darba ħaniksirha le, pjana u tiksirix m'għandekx għalfejn, ġifieri kollox hemm ma xi jxiddu. Però għandna jiena rajt hemmhekk ġifieri għandek l-starter soppa tal-ħut u mbagħad għandek id-dundjan. Bdejna bit-tartar taċ-ċanga. Kellek daw iż-żewġ platti partikolari, hawn min jgħidlek isma' laħat tal-jotta u soppa tal-ħut u mbagħad tkompli bil-ħut. Tot dik jew ma totx? Le, jekk sejjer tikol ikla ħut, anzi jiena inħobb nvarjahom, anzi jekk ħanagħmel eżempju it-tartar taċ-ċanga, mhux mbagħad ħanagħmel iċ-ċanga bħala main course. Jekk ma tħobbx il-ħut, nagħmellek xi ħaġa li ma ndaħħalx ħut fiha hija għaliex le. Imma is-sabiħ huwa li tvarja tieku naqra minn kollox. Ftit mhux abbundanti imma t-tomiet tgawdihom kollha.